Skont l-aħħar ċifri uffiċjali tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO, ir-rata annwali tal-inflazzjoni ta' pajjiżna naqset bi kważi punt perċentwali f'April meta mqabbel max-xahar ta' qabel. Fil-fatt, ir-rata tal-inflazzjoni x-xahar li għadda niżlet għal 6.4% filwaqt li fix-xahar ta' Marzu li għadda ir-rata kienet ta' 7.1%. L-akbar impatt fuq l-inflazzjoni ġej mill-prezzijiet tal-ikel u x-xorb mhux alkoħoliku. Minn dawn iċ-ċifri tal-NSO joħroġ ukoll li l-medja tar-rata tal-inflazzjoni fiż-żona tal-Ewro f'April kienet ferm ogħla mir-rata ta' pajjiżna. Dan hekk kif f'dan ix-xahar imsemmi, ir-rata medja ta' inflazzjoni fiż-żona tal-Ewro kienet ta' 7%. It-tbassir ekonomiku tar-rebbija tal-Kummissjoni Ewropea li ħareġ aktar kmieni din il-ġimgħa qal li sas-sena d-dieħla ir-rata ta' inflazzjoni ta' pajjiżna se tinżel bin-nofs għal rata ta' 2.8%.